Wara jumejn ta' xita bil-bramel sa fl-aħħar it-temp ippermetta kif sewwa jgħid il-Malti wara l-Maltemp jiġi l-Bnazzi. Kien għalhekk li numru ta' familji Maltin u Għawċin irħewla lejn il-Belt Valletta sabiex flimkien jiċċelebraw din il-festa ta' briju ta' kuluri, il-festa tal-Karnival. Jinsabu fl-aqwa tagħhom iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Karnival. Dan hekk kif il-Belt Valletta nbidlet f'atmosfera ta' briju, imżewqa minn mużika allegruża, sfin u kostumi rikki, illi d-dettal tagħhom jimpressjona. Bi Pjazza San Giorgio offrit spettaklu li ma bħalu dominat miż-żifna tal-maskaruni. Fi kliem id-dilettanti tal-Karnival din il-festa ta' bluwa jkunu qegħdin jistennewha biħġarhom wara ħafna preparamenti. Daw iż-żminijiet ifikru għalina xi ħaġa kbira, it-temp nisperaw li jgħina meta tara daw in-nies jieħdu pjaċir. Nieħu pjaċir magħhom iktar. Jisli fi glorja tal-ġenna, bħal da żminijiet, l-aħjar żmien. Pjaċir mal-ħbieb tintaqa' darbtej f'ġimgħa u hekk. Mbagħad fl-aħħar jingħaqad kollox. Il-Karnival li jfisser żmien ta' fer, żmien ta' festa u pjaċir. Jekk tieħu pjaċir anke timxi mal-karru tisfen. Kollox. Kulħadd ikollu hobby, imma l-hobby tagħna parti ħafna ħin, ħafna spejjeż. Karnival ħajjitna aħna, għalina ħajjitna żgur, għax minn Settembru nibdew nippreparaw sif fl-aħħar jarax il-prodott finali. Bil-parteċipanti kienu ddiżappuntati ferm li s-separju tal-Karnival kellu jitla propju llum minħabba x-xita qlilu r-riħ qawwa tarifnu li ħakem lil Malta. Iżda stqarru li huma familja maquda u bla poċċi li taw lil xorxin illum il-karrijiet jinsabu posthom fit-toroq Malti. Wejja kbar, rabbja ġofik stess għax tgħid ħdimt u m'intix ħatara x-xogħol li ħdimt. Kieku l-Karnival bla karrijiet kulħadd ikoll nimdejja għax għamilna kuraġġ lil xulxin biex illum liġna għall-inqas xejn għax-xemx sħabu xita mal-inqas ħangawdu. L-arba ta' jinserta temp bħalma nsertajna tis-sena. Hard luck m'hemmx tagħmel, nħarġu naqra x-xemx ingawdu. Inni 14 sena fil-Karnival, ġifieri ormai durajna għaspeċi tamaw b'kollox. Il-qofol tal-Karnival intlaħaq ukoll fin-Nadu Rawdex, fejn mijiet ta' Għawċin u Maltin żanżnu l-kostum tagħhom u ingħaqdu f'ċelebrazzjoni spontanja. Bil-Maltemp ma qatax qalb il-Maltin li fit-tmiem il-ġimgħa f'dan iż-żmien ta' allegrija qasmu il-fliku sabiex jiċċelebraw il-Karnival f'Għawdex. Bin-negozjanti Għawċin jidher li għal dal-buħra marru tajjeb ferm.